L-aġenzija ta' kreditu Ġermaniża Creditreform Rating ikkonfermat ir-rating ta' Malta fil-livell ta' A+ bi Prospetti Stabbli. Dan fi sfond ta' inċertezzi għat-tkabbir ekonomiku u għall-finanzi tal-Gvern madwar id-dinja kollha minħabba l-pandemija tal-coronavirus. B'kuntrast, mill-bidu ta' Marzu kien hemm 4 pajjiżi fl-Unjoni Ewropea li ngħataw prospett negattiv u tnejn oħra li raw tnaqqis fir-rating. L-ekonomisti tal-Aġenzija qalu li jekk jitneħħew restrizzjonijiet fuq l-attività ekonomika, l-ekonomija Maltija tibda tirkupra mit-tieni nofs ta' din is-sena. Għas-sena d-dieħla, ir-rapport jipproġetta tkabbir ekonomiku ta' kważi 5% li se jkun dovut għall-andament tajjeb f'industriji bħal gaming u proġetti kbar ta' investiment. L-esperti Ġermaniżi taw importanza li l-pakkett ekonomiku mħabbar mill-Gvern u nutaw li l-awtoritajiet Maltin aġixxew mill-ewwel u implementaw pakkett sinifikanti ta' miżuri biex jissalvagwardjaw is-saħħa pubblika. Fl-istess waqt, skont l-analiżi tal-esperti Ġermaniżi, dan il-pakkett li ġie aġġustat aktar minn darba pari passu ma kif żviluppat is-sitwazzjoni f'pajjiżna se jlimita l-effetti tal-kriżi fuq il-ħaddiema u n-negozji. Innutaw ukoll li Malta kellha rata baxxa ta' dejn u għaldaqstant pajjiżna felaħ jiddejjen. L-ekonomisti qalu li l-indikaturi tat-turiżmu diġà juru li l-industrija f'Malta għalet daqqa kbira, imma jinnutaw li setturi oħra bħal gaming se jkomplu jiġġeneraw il-ġid għal pajjiż. L-esperti barranin esprimew fiduċja fil-Gvern li se jagħmel użu prudenti tal-fondi pubbliċi. L-Aġenzija nnutat ukoll li r-rata ta' imax li jrid iħallas il-Gvern hija baxxa għax teżisti ħafna likwidità u fiduċja fil-Gvern Malti. L-Aġenzija Ġermaniża temmen li Malta se tibqa' fost l-aktar ekonomiji Ewropej li se jikbru u jiġġeneraw impjiegi. Dan iċ-ċertifikat pożittiv għal pajjiżna mingħand din l-Aġenzija Ġermaniża ġie wara oħrajn simili mingħand Fitch Ratings, Standard & Poor's u Moody's. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.